7 proposti biex il-poplu tassew igawdi minn ambjent aħjar, aktar spazji miftuħa, flimkien ma' riġenerazzjoni tal-lokalitajiet tagħna. Dawn il-proposti tal-Partit Nazzjonalista tħabbru f'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern Alternattiv Viżjoni bil-ġid komuni fiċ-ċentru. Dan bħala parti mill-kampanja Kun il-bidla. Dawn is-7 proposti ġew preżentati minn 3 kelliema tal-Partit Nazzjonalista, fosthom id-deputat Robert Kutajjar li hu responsabbli mis-settur ambjentali. L-ambjent bis-serjetà għal-Partit Nazzjonalista huwa priorità. Spiċċa żmien tal-kliem, spiċċa żmien illi noqdu nilagħbu bil-kliem u ntellaw il-billboards, irridu naħdmu biex nagħtu lill-poplu Malti wkoll anke proposti fattibbli, konkreti, imma li jkunu wkoll fl-interess tal-ġid komuni. Id-Deputat Nazzjonalista elenka l-ewwel 4 proposti li fihom il-Partit Nazzjonalista tħares lejn il-bini ta' Trimap u Green Score fl-Irħula u l-Bliet, l-investiment biex jintraddu lura l-ispazji pubbliċi lill-poplu, it-tħaddir ta' toroq kif ukoll ir-riġenerazzjoni ta' wesat mitluqa, aktar żoni pedonali fil-lokalitajiet, it-tisħiħ tal-biodiversità rurali u urbana, flimkien mal-protezzjoni tal-bdiewa u r-raħħala. Il-proposti l-oħra ġew ippreżentati mill-President tal-Moviment Żgħażagħ Partit Nazzjonalista Gabriel Mikallef. Proposti li huma msawrin fuq il-ħarsien tal-aċċess liberu f'postijiet pubbliċi fil-kampanja u mal-kosta, il-ħolqien ta' Fond Nazzjonali għal protezzjoni ta' binjiet u ġonna storiċi fil-lokalitajiet, kif ukoll it-tisħiħ ta' inċentivi li jippromovu inizjattivi ambjentali fid-djar residenzjali. Il-konsultazzjoni pubblika se tkun iċ-ċavetta biex dawn il-proposti jiddaħħlu fis-seħħ mhux biss mill-Gvern ċentrali, iżda anke mill-Kunsilli Lokali, l-għaqdiet volontari inkluż dawk taż-żgħażagħ u s-soċjetà ċivili. Nirringrazzja l-Partit Nazzjonalista talli ta' żgħażagħ bħali l-opportunità biex nipparteċipaw f'dawn il-clusters tant informattivi, niddiskutu kif nixtiequ il-preżent kif ukoll il-futur ta' pajjiżna. Il-kandidat Ġerin Skatkuti li qed tmexxi l-grupp tazzjoni PN Greens min-naħa tagħha ta' Trendicon tal-ewwel jiem ta' ħidma tal-istess grupp li qed jaħdem sinerġija mal-klasser tal-ambjent. L-ambjent u l-protezzjoni tiegħu ser ikunu iċ-ċentru tal-politika li ħatwettaq li ħaddur mal-manifest elettorali għall-elezzjoni ġenerali li jmiss. Però mhux biss, għandna bżonn ukoll il-konsultazzjoni tiegħek. Din il-ġimgħa ġiet imnieda il-portal kun il-bidla fejn qed nistidnuk minn hawnhekk tidħol fiha taċċessa u tina l-kummenti tiegħek. Jew tru dan il-portal jew inkella billi tibgħat email lilna greens@pn.org.mt. Kun parti int ukoll bħali mana biex inkunu il-bidla għall-ambjent sabiħ li dawwarna u li finalment itina l-ħajja sabiħa li tistħoq ilna l-koll. Wayne Bonello, Net News.